Case C-181/23, European Commission versus Republic of Malta, I propose that the Court dismiss the Commission's action, order the Commission to pay its costs and those of the Republic of Malta. Opinjoni ippubblikata mill-Avukat Ġenerali fil-Qorti tal-Ġustizzja tal-Unjoni Ewropea Anthony Michael Collins taqbel kompletament mal-pożizzjoni ta' Malta dwar l-iskema ta' ċittadinanza b'investiment u jissuġġerixxi lill-Qorti biex ma tilqax it-talbiet li għamlet il-Kummissjoni Ewropea fil-każ li fetħet kontrina. Fil-konklużjoni tiegħu l-Avukat Ġenerali jsostni b'mod ċar li l-Kummissjoni Ewropea naqset milli tipprova li regoli tal-Unjoni Ewropea dwar iċ-ċittadinanza jeħtieġu li għandha tkun teżisti rabta ġenwina jew rabta ġenwina minn qabel bejn stat membru u individwu biex jagħti ċittadinanza. Il-fehma tal-Avukat Ġenerali Collins hi waħda sinifikanti u tiġġustifika l-argumenti li dejjem ġab il-Gvern Malti matul is-snin waqt li tiskredita wkoll kull kritika ħarxa immontata mill-Oppożizzjoni li għamlet kull sforz biex tkisser il-programm ta' investiment li sewwa miljuni kbar lil pajjiżna. Tali flejjes amministrati mill-Fond Nazzjonali għall-Iżvilupp Soċjali l-NDSF għenu fl-iżvilupp fl-oqsma kruċjali f'pajjiżna b'investimenti bla preċedent bħal fl-oqsma tas-saħħa u l-edukazzjoni. Il-Gvern Malti laqa l-opinjoni pożittiva tal-Avukat Ġenerali li wkoll irrikonoxxa diversi argumenti ewlenin imresqin minn Malta waqt li se jkompli bl-analiżi tiegħu biex jiżgura ftehim komprensiv tal-implikazzjonijiet potenzjali tagħha stqarrja l-Ministeru għall-Intern qalet li importanti li wieħed jinnota li l-opinjonijiet tal-Avukat Ġenerali huma biss konsultattivi u rakkomandazzjonijiet u ma jirbtux legalment lill-Qorti tal-Ġustizzja. F'dan ir-rigward il-Gvern qal li issa se jistenna l-verdett finali li għandu jingħata mill-Qorti tal-Ġustizzja aktar il-qudiem. Dwar dan ikkummenta wkoll il-Ministru għall-Intern Byron Camilleri. Malta dejjem argumentat u ser tibqa' poġġi l-qudiem dik il-pożizzjoni li ċittadinanza kienet u għandha tibqa' diskrezzjoni nazzjonali. Issa ħares il-qudiem sabiex inkomplu nagħmlu dawn l-argumenti tagħna fil-kawża fix-xhur li ġejjin.